L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Wara l-eluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista fejn kienet imnedija l-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju bit-tema is-saħħa lil Maltin, One News kellem mal-Perit William Lewis, is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista fi Pjazza St. George. Il-ħaddiema mill-ħadd f'nofsinhar bdew jaħdmu bla għeda biex ikunu mħejja sew għal mass meeting ta' nhar l-erba' l-ewwel ta' Mejju. Ftit wara li l-Prim Ministru nieda l-kampanja għat-8 ta' Ġunju li ġej, hawnhekk fi Pjazza St. George bdejna bl-armar biex nhar l-erba' nkunu nistgħu nilqgħu l-ikbar folla li attrat din il-pjazza. Daqstant inħeġġeġ il-kulħadd ikun magħna, ħajkonna attività mill-isbaħ, ħajkonna kunċert mill-Palace String Orchestra ma' numru ta' kantanti. Ġifieri daw kollha li ħajidħlu l-belt nhar l-erba' żgur mhux se jiddispjaċihom. Ħajkonna wkoll il-banda tal-Partit Laburista mat-toroq tal-Belt Valletta. Ovvjament il-qofol ma jistax jonqos li jkun il-messaġġ tal-Prim Ministru illi ħajkun qed iwassal il-messaġġ tiegħu li jkompli jwassalna għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju u fejn hemmhekk ħankunu qed nuru illi ħankunu qed nagħtu is-saħħa lil Maltin.